Nilqawkom għażiż saħwa għal tielet ġurnata tal-konferenza Holy Spirit, Spiritu Santu. Ma nistax b'umiltà quddiem Sidi Ġesu, ma nistax ma nirringrazzjax lill-Apostle Gordon li għal darb'oħra sejjaħli biex naqsam dan il-messaġġ li tafali fuq qalbi il-Mulej. U ma nistax ma nirringrazzjax ukoll il-Mulej Alla li jista' kollox, il-Mulej Alla li jagħmel emejjel kbar magħna, il-Mulej Alla li jisħoqlu kull ġieħ u kull glorja u kull tifħir. Halleluja, grazzi Ġesu. U għalhekk nitlob qabel nibda dan il-messaġġ, nitlob billi l-Ispiritu Santu jieħu over fil-qlub, fil-widnejn, biex jiftaħ dawk il-qlub, jiftaħ daw il-widnejn spiritwali u jiftaħ l-għajnejn biex dan it-talim jibqa' fil-qalb biex ifakkarna kull wieħed u waħda minna biex meta niġu bżonn dan it-talim jerġa' jfakkarna u nibqgħu sodi u nibqgħu iggranfati mal-kelma qaddisa li hija retta u li hija stabbilita fis-smawiet u ma li tinbidel għal ħadd. Għalhekk norbot kull pjan tal-għadu, kull tfixkil in Jesus name u nħoll il-pjan u x-xalom tal-Mulej fis-sem Ġesu ta' Nazaret, Iva Mulej qaddis u nitlob Mulej Ġesu li nibqgħu iggranfati ħalli nilħqu il-pjan id-destin li l-Mulej għandu għalina. Amen. Mela, fil-kelma Alla nsibu ħafna ismijiet tal-Mulej. Fosthom insibu El Shaddai, the Lord God Almighty, Yahweh Ġajra, Alla li jipprovdi, Yahweh Shalom, il-Mulej, il-paċi tagħna. Nsibu Erroj, Alla li jara, God who sees. Imma illum fl-ispiritu tiegħi ħassejt li nifoka fuq Yahweh Nissi. Yahweh Nissi huwa il-Mulej u l-Istandard tagħna. Bl-Ingliż huwa God is our banner. Issa tissaqsu tgħidu l-Istandard tagħna ta' xiex l-Istandard. Mela il-Mulej l-Istandard tagħna kontra l-għadu tagħna, kontra il-ħażin li jiġi kontrina li jipprova jwaqqafna milli nidħlu fil-pjan fid-destin li l-Mulej għandu għalina. L-għadu li nafuha li f'Ġwanni 10:10 li jiġi biex jisraq, jeqret u joqtol. Imma il-Mulej Alla tagħna ġie biex jagħti ħajja u ħajja bl-abbundanza. Amen, amen, grazzi Ġesu. Issa ma ninsewx li il-battalja tagħna kif tgħidilna f'Efesin 6:12 il-battalja tagħna mhijiex fil-ġisem u fid-dem, imma il-battalji tagħna hija fl-Ispirtu. Mela, il-Mulej u l-Istandard tagħna. X'jirrikjedi minna? Ovvjament hija hemm xi ħaġa li tirrikjedi minna biex il-Mulej ikun l-Istandard tagħna. Jirrikjedi li nibqgħu sodi għal kosta kollox, li nibqgħu iggranfati mal-blata ma' Ġesu Kristu li ma titħarrek qatt. In Jesus name. U f'Testament l-Antik nafu aħna li l-poplu Alla qasam mill-Eġittu għall-Iżrael għax il-Mulej jrid jipproteġihom mill-ħakma tal-Farawni u il-Mulej jridhom jibgħathom fl-Art Imwiegħda u nafu wkoll li mhux kulħadd wasal fl-Art Imwiegħda. Iżda dawk li daħlu bl-għajnuna ta' nies Alla li mmexxihom il-Mulej. Daw mela jekk naraw l-Iżrael li qasmu dak il-mixi kollu u qasmu xmara sewwa, daw spiċċaw dajfa, għajjew. U f'dak il-ħin ta' kienu għajjenin, min ġi l-għadu tagħhom. Ħanarawha. Min ġew l-Amalekin, il-poplu ta' Amalek. Amalek, bl-Ingliż Amalekites, li fi tradizzjoni ludija jippreżentaw bħala nies ħżiena edewwa tal-poplu Alla u dawn ġew jattakkaw u jipprovokaw li l-poplu Alla meta nstabu dajfa u għajjenin minn wara il-ħarġa tal-Eġittu. U nistgħu nidħlu naqra fl-istampa kemm naraw l-istorja ta' mmorru f'Esodu flimkien Esodu 17 u jiena ħanibda naqra minn chapter
chapter 17 minn verse 1 biex nitlu naqxejn fl-istampa tagħha sewwa. Il-ġemma kollha ta' wlied Iżrael telqu fid-deżert ta' Sin, jimxu u jieqfu skont ma jgħidilhom il-mulej u waqfu f'post jismu Rafidim. Hemmhekk ma kienx hemm ilma xi xorbu u l-poplu ħada kontra Mosè u qalulu għatini ilma x'nixorbu. Huma sew ġibhom għaliex qed tieħduha kontrija, għaliex qed iġġarbu l-mulej. Hemmhekk il-poplu qabdu laċ u gemgem kontra Mosè. Ġifri hawnhekk qed naraw li il-mulej rid jipproteġihom mill-ħakma ta' Farawni u qed igergru qed jieħduha kontra Mosè. Infatti għallilhom għalfejn tellajtna hawn mill-Eġittu biex toqtol lilna u lilidna lill-bejjem tagħna bilaċ. Dawn miflok ikunu grati li suppost għandhom ikunu grati li qed jgħinhom biex joħroġhom mill-ħakma ta' Farawni. U Mosè għajat quddiem il-mulej u qal: se nagħmel mulej li dan il-poplu ftit ieħor dalwaqt iħaġġarni. Il-mulej qal lil Mosè: għaddi minn quddiem il-poplu u ħu miegħek xi wħud mix-xjuħ ta' Iżrael, ħu fidejk il-ħatar li bih kont drabt ix-xmara tan-Nil u mur arani jien noqgħod hemm quddiemek fuq il-blat f'Ħoreb u int aħbad il-blat u toħroġ minnu ilma u jixrob il-poplu. Jaħwe ġajra, Alla li jipprovdi, hawnhekk ipprovdilhom l-ilma. Dak il-ħin meta kienu għajjenin, iggergru u l-mulej xorta provdilhom, min ġi? Ġi l-Amalek. Dak kien jonqoshom dak il-ħin u wara dik il-mixja kollha dak kollu ġi l-għadu. U ħanaraw issa min huma l-Amalek, dawn l-Amalek. Amalek ġejjin minn descendenza ta' Eżaw. F'Ġenesi 25 minn 19 sa 25 naraw l-aħwa tewmin Eżaw u Ġakob. Huma ulied Rebekka li ma setax ikollha tfal u r-raġel tagħha Iżak li jiġi iben tal-weda ta' Abram talab lill-mulej interċeda għal Rebekka. U Rebekka intqalet mhux b'tarbija waħda iżda tewmin għax il-mulej sama it-talba ta' Iżak. X'ġara? F'ġufa bdiet tħoss li ħafna ċaqliq u din fiċċet wiċċ il-mulej u qaltlu lill-mulej qaltlu mulej x'ħajsir minni, x'qed jiġri fija jien. U l-mulej qalilha binti, vers 22, binti, għax hemm żewġ ġnus f'ġufek, hemm żewġ popli li jinfirdu minn ġufek, minn ġewwienek. Poplu jeleb poplu ieħor. U l-kbir jaqdi iż-żgħar. Li suppost iż-żgħar jaqdi l-kbir, ma l-kbir jaqdi iż-żgħar. Ħanarawha. U di tinstema' wkoll f'Romans 9:11 mill-11 sa 15. Issa, meta Rebekka għal żmien ta' tqala, l-ewwel wieħed twilet kollu ħamrani u sufi. Infatti għalhekk semmewh Eżaw għax kien twilet mantar suf. U wara twilet ħuħ bidu imqabda mal-arqub ta' Eżaw. Dan l-isem semmewh Ġakob. L-isem Ġakob fil-ludi tfisser hekk li jaħtaf l-arqub. Jfisser li xi ħadd jittrikja jew jiddixxiplina lil ħadd ieħor. Li fil-fatt issa naraw kif Ġakob ittrikja lil Eżaw. Mela dan ħataf Ġakob ħataf l-arqub ta' Eżaw, speċi jrid jgħidlu jien l-ewwel il-firstborn mhux inti, jien irid noħroġ lew kien hemm diġà dik il-battalja mill-ġuf, dik il-ġlieda bejniethom mill-ġuf ta' Rebekka, jien irrid speċi irid jiġbdu lura ħalli jkun Ġakob l-ewwel mhux Eżaw u dan għaliex. Għax dak iż-żmien kien li l-firstborn kienet taqa'
il-birthright fuqu. Il-birthright biblikament tfisser li il-kbir għandu id-dritt li jiret id-doppju ta' ħutu plus li jkun u l-awtorità fil-familja. Huwa l-wirt, imma ħafna iktar li jiret id-doppju ta' ħutu plus li jkun l-awtorità fil-familja. Issa, mela, Iżak li jiġi l-missier fix-xuħija tiegħu meta ġie dak iż-żmien kienu jgħaddu il-birthright lill-wilt, l-ewwel wilt, sejjaħ lil Eżaw. U biex jagħti l-barka biex isajjarlu soppa tajba u jgħaddi l-barka lilu. In the meantime, Rebecca, martu, samat dan, kienet f'kamra oħra u samat x'inhu jingħad, u ħeġġet lil Ġakob għax kienet tħobb iżjed lil Ġakob. Infatti anke l-Mulej, insibuha wkoll li l-Mulej u Rebecca kienu jħobbu iktar lil Ġakob. U ħeġġet lil Ġakob biex jilbes fer tal-annimali fuq idejh. Ommu kien hemm ġifieri diġà teamwork bejniethom, ommu tipprepara ikla kif kien jaf isajjar Eżaw. U mar l-ikla li preparat ommu quddiem missieru Iżak. Peress li Iżak kien għami, ovvjament marfux, u ħasbu Eżaw peress li ħasbu li hu Eżaw. U l-barka ġiet fuq Ġakob. U hawnhekk qed naraw kif Ġakob ittrikkja lil Eżaw ħuh. Il-Mulej kien iħobb lil Ġakob din qiegħda miktuba f'Malakija 1:2. Qal jgħid il-Mulej madankollu jien lil Ġakob ħabbejtu imma nobod lil Eżaw. Il-Mulej jobod. Jobod għaliex? Għax. Mela narawha din ukoll li għax Eżaw mexxa wara l-affarijiet tad-dinja, wara l-karnalità, żeblaħ il-birthright tiegħu, ma kienx responsabbli bħala l-firstborn. Ma kienitx importanti għalih, kien bniedem għażin u diżubbidjenti. Fil-waqt li Ġakob min-naħa l-oħra kien bniedem qalbini, kien jagħti każ responsabbli f'affarijiet spiritwali u li kien joġob lil-Mulej. U jekk il-barka kienet taqa' fuq Eżaw kienet tiġi moħlija. Imma il-Mulej ma jaħli xejn. Amen. Grazzi Ġesu għax xejn mu moħbi quddiem Alla. Ġakob, bniedem integru, bniedem ta' integrità quddiem Alla, iżżewweġ mara Alla. Din insibuha f'Ġenesi 29:19. Lil Rakel mela dan oġbitu tfajla Rakel, beda jaħdem ma' missiera kien għallu li biex jaħdem għal 7 snin u jtieħ lil Rakel. Għaddew dak is-7 snin, missiera miflok taħ lil Rakel taħ lil Lija l-kbira għarraq bih, dak induna Ġakob u għallu x'għamilt li hawnhekk. U missiera għallu għax suppost aħna rridu nżewġu lill-kbira. Dak iż-żmien rridu jżewġu lill-kbira mhux iż-żgħira. Għallu mela issa aħdim li 7 snin oħra u ntik lil Rakel. U dan hawnhekk qed naraw il-frott tal-ispirtu ta' Ġakob li ħadem fuq li ħadem 7 snin għal 7 snin bil-paċenzja u bis-sabar fit-tul sakemm ħa lil Rakel. Imma dik kienet li intoġbot f'għajnejn il-Mulej. Min-naħa l-oħra Eżaw iżżewweġ mara barra mill-patt. L-Mulej stess jgħidilna li ma jkollniex equally yoked ma' nies tad-dinja għax għandu x'jaqsam id-dawl mad-dlam. Mela, iżżewweġ mara Moabija u dan kien għajb għal-ġenituri li f'Ġenesi 26:26 vers 35 jgħidlek u dan kien tamrar għal-qalb Iżak u Rebekka li huma l-poplu tal-Alla. Eżaw li l-bniedem diżubbidjenti kellu tifel
ma' din il-Moabija li jismu Elifaz. U Elifaz kellu tifel jismu Amalek. Amalek il-grandson ta' Eżaw. Eżaw jiġi in-nannu ta' Amalek. U minn hawnhekk ħarġet il-kelma Amalekin, nies ta' Amalek, l-dewwa tal-poplu Alla li kienu jaduraw Alla tfolos bħal Bal. U minn dawn it-tewmin kif qal il-Mulej l-Rebekka ħarġu żewġ nazzjonijiet. Minn Ġakob ħareġ nazzjon Iżrael. F'Ġenesi din insibuha f'Ġenesi 32, vers 28. Il-Mulej qallu, ma jkunx ismek Ġakob, iżda Iżrael għax int issa rajt ma' Alla u mal-bnedmin u irbaħt. Il-kelma Sara mela aħna nissaraw mal-bnedmin, dak tinsewx li dan huwa testament l-antik. Is-Sara mal-Mulej għalina li aħna fit-testament il-ġdid iġifieri niggranfaw mal-kelma Alla, niggranfaw mal-wedid Alla u iggranfa. Issa nispjega iktar il-qoddim dal-waqt. U mela niggranfaw ma' dak li wedna il-Mulej waqt li niġu attakkati mill-ladu tagħna. Dan hekk għamel Ġakob baqa' jissara mal-Mulej sakemm ħa dak li wedu il-Mulej. Waqt li kien qed jiġi attakkat minn Eżaw, tinsiex li Eżaw kien bniedem karnali. U din narawha f'Ġenesi 32. U nidħol fiha wkoll briefly f'Ġenesi 32 hekk kif Ġakob u niesu kienu se jaqsmu għan-naħa l-oħra lura fl-artom biex jissetiljaw fil-paċi dawn kif wedhom il-Mulej. Ġi Eżaw u ma ġiex waħdu, ġi b'400 ruħ miegħu biex joqtol lil Ġakob u joqtol lin-nies tiegħu. Imma Ġakob talab il-Mulej għall-għajnuna u qallu int Mulej, int li qed li erġa' lura fartek lejn niesek u jien nagħtik ir-riżq, eħlisni minn idejn Eżaw għax qiegħed nibża minnu li ma jiġix u joqtol lili lill-omm u l-uliedi. Int qed li nagħtik ir-riżq kbir u nagħmel il-nisel tiegħek bħal ramel tal-baħar li ma jingħadx għall-kotra li ma tistax tgħoddu. X'għamel hawnhekk Ġakob fakkar il-Mulej fil-wedda tiegħu qallu int qed li. U hekk l-istess aħna rridu nagħmlu, rridu nsibu l-kelma Alla u ngħidulu int qedtilna Mulej Ġesu, irridu nfakruh x'qalilna fil-wedid tiegħu għax il-kelma tiegħu u l-wedid tiegħu huma iva u ammen. Halleluja, grazzi Mulej. Thank you Lord. ċabċipa lil-Mulej, ċabċipa tajba lil-Mulej, halleluja. Għax il-Mulej jisħoqlu kull ġieħ u kull glorja. Vers 25, ġi raġel jissara għawek ħanarawa dan kif issara Ġakob mal-Mulej. Ġi raġel jissara ma' Ġakob. Sakemm jisbaħ, issa żommu f'moħħkom jisbaħ għax hemm meaning fuq din ukoll. Mela, dak ir-raġel kien jirrappreżenta il-Mulej innifsu. Meta dan ra li ma setax għalih Ġakob għax baqa jissara miegħu, tinsiex dan huwa testament l-antik, baqa jissara miegħu, għallu minix Ġakob qed jgħid il-Mulej, għallu minix sa nitilqek sakemm tberikni, minix sa nitilqek sakemm twiet il-weda li intwetni, minix sa nitilqek għallu, halleluja. Meslu koxtu u l-aksa ta' Ġakob tfekket u Ġakob għallu ħallini mmur għax qiegħed jisbaħ. Jiġifieri ħallini mmur għax dieħel għal ġurnata ġdida, ħallini mmur għax dieħel għal kapitlu ġdid fil-ħajja tiegħi, dieħel għad-destin tiegħi, dieħel għal pjan tal-Mulej, halleluja, ħallini ħammur għax qed jisbaħ. It is dawn, qed jisbaħ. Il-fatt li l-Mulej kissillu l-aksa, ġifieri il-Mulej qed jgħid hawnhekk tibqax tafda f'saħħtek, tibqax issolvi l-problemi inti ma qafda fija għax jienu is-soluzzjoni għal kull sitwazzjoni ħanafdaw falla u nħallu l-Mulej jmexxina u nħallu l-Mulej
jwettilna triq u l-mulej stess itina l-favur u jtina r-rebħa. Jahwe nisi, halleluja. U għalhekk il-mulej birek il-Ġakob għax Sara mija għax għallu minix sa nitilqek sakemm twiet il-weda tiegħek, sakemm twettaq il-weda tiegħek. U kien imbagħad għallu ma jkunx ismek Ġakob iżda Iżrael għax inti sarajt malla u mal-bnedmin, halleluja, u irbaħt. Amen. Ħanibqgħu granfati mal-wedit tal-mulej u mal-kelma tiegħu waqt li nkunu għadna ma rajniex bajnejna il-riżultat li aħna qed nistennew. We are expecting is someone expecting something from the Lord. Hemm xi ħadd li qed jistenna xi ħaġa mill-mulej, kull wieħed u waħda minna qed nistennew xi ħaġa mingħand il-mulej. U taqtax qalbek qed jgħidlek il-mulej għax jienu Jahwe nisi, jienu il-vendetta tiegħek, jien intik ir-rebħa, jien inwasslek għal pjan divin li jien għandi għalik jgħid il-mulej. Halleluja, glorja lilek mulej Ġesu. U kif qal Pawlu fl-ewwel Timotju 6:12 jgħid ħanibqa' nitqabad it-taqbida tal-fidi, ħanitalmu minn Pawlu u ngħidu iva ħanitqabad it-taqbida sakemm nirċievi dak li l-mulej wedni, sakemm il-mulej iberikni u nasal għad-destin, nidħol għal-ġurnata ġdida, nidħol f'kapitlu ġdid fil-ħajja tiegħi, nidħol fil-pjan, fil-destin li l-mulej għandu għalija, imma ħanibqa' halleluja, il-granfata, nibqa' nitqabad it-taqbida sakemm nirċievi dak li l-mulej wedni. Amen. U in the meantime, Ġakob birek lill-Eżaw, birek lill-għadu tiegħu. U hekk aħna rridu nagħmlu, imbirku lill-edewwa tagħna għax inkunu qed nitfgħu il-ġamar fuq ras l-għadu tagħna. Amen. Ħanarawha mmorru flimkien. Romans 12. U ħanaqra minn verse 9. This is very powerful. Qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wiġb ieħor. Tamlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb, ħobbu lil xulxin bħall-aħwa. Fitxu li tistmaw lil xulxin. Tħallux il-ħrara tagħkom tibret, tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lil mulej, ifirħu bit-tama, stabru fil-hemm, itolbu bla waqfin, aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn. Ilqgħu f'darkom lil barranin, birku lil dawk li jippersegwitawkom, birku lil dawk li jippersegwitawkom. Kif għamel Ġakob birek lil ħuħ li kienet jippersegwitah. Birku u la tistħu lil ħadd, ifirħu ma' min jifraħ, ibku ma' min jibki, aħsbu f'xulxin l-istess, taħsbux fi ħwejjeġ kbar imma fitxu lumli. Tamluwiex ta' qorrif, tamluwiex li tafu kollox. Troddu l-ħadd deni b'deni ħajkun ħsiebkom billi tagħmlu t-tajjeb quddiem il-bnedmin kollha. Jekk jista' jkun sakemm kun ġej minnkom għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Tivvendikawx ruħkom bidejkom eżis tiegħi, imma ħalli l-kollha talla tagħmeli għax hemm miktub għalija l-vendetta jgħid il-mulej, jien inħallas jgħid il-mulej, jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ itimgħu, jekk hu bil-għaġġ isqih. Jekk tagħmel hekk tkun qed tiġma' ġamar taqbad fuq rasu, tħallix il-ħażen jirbħek iżda irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Amen. U hemmhekk tkun qed timxi fil-paċi. Inti f'qalbek tkun qed timxi fil-paċi. Qalbek tkun safja quddiem Alla. U halleluja. Tkun qed trattab il-qalb tal-għadu tiegħek. Min jaf x'kun qed tagħmel meta tkun qed tagħmel hekk? Il-mulej jara kollox. Mela ħantikom esperjenza li għaddejt jiena, da kont għadni xi 16 years ago xi ħaġa kont għadni vera fil-bidu tiegħi Kristjaneżmu u kien hemm xi nies għamiltilhom il-ġid u pattew li bil-ħażen tagħhom insomma. Naħfrilhom, intihom il-mulej. Imma dak iż-żmien kont qed nimxi bil-karnalità għax ma kontx naf għall-kelma. U kont qed insuq u nara persuna din waħda minnhom li għamlet daw il-ħsara, rrid li
nivventika ruħi magħhom daw in-nies. U għadt issara nirsaq lihom għadt dak il-ħin. Niftaħ il-biba, nixkanhom, nħallihom u jkun nibqa' għaddejja, hekk ġieni f'moħħi f'dak il-ħin. Waqqafni l-mulej, għalli binti, u jinkun sa ngħidlu mulej, m'intix tara x'nu ma li jagħmluli laqqas il-ħadd l-esteqet il-kelma kollha, m'intix tara, kon sejn m'intix tara x'ma. U m'intix tara għalli li qed jagħmlulek hekk għal xejn b'xejn, aħseb u wara kieku tagħmlilhom xi ħaġa x'ħajjagħmlulek. U waqqafni dak il-ħin ġejb sensija u quddiem għajnejja vision rajt tamilx vendetta bidejk iżda ħalli l-wisa għall-għadab tal-mulej għax tiegħi hija l-vendetta. Wow, grazzi mulej. Il-kelma tiegħek hija iva u ammen. U hija stabbilita fis-smewiet. U tħall fuq xorti mbagħad imur id-dar u flejtu Romans 12, insomma mbagħad Romans kollu u l-ktib kollu. Amen. Grazzi Ġesu. Mattew 5:9 hawnhekk ukoll irid ngħidilkom ukoll peress li Ġakob birek lil-Eżaw u vera rattablu qalbu, hawnhekk ġara seħħ dak li qallu l-mulej li l-kbir isservi liż-żgħir għax Eżaw beda mbagħad isservi lill-kbir. Ma tistax tgħid x'jista' jiġri l-qudiem għalhekk iridu nimxu skont il-kelma talla u nħallu l-vendetta f'idej Alla. Imberkin dawk li jġibu l-paċi, Mattew 5:9, għax dawn jissejħu uliet Alla. U aħna uliet Alla. Imberkin ta' qalb safja għax qatt jaraw wiċċ Alla. Imberkin dawk li huma persegwitati għax tagħhom hija s-saltna. Rejoice meta l-bnedmin, meta speċjalment tal-familja tiegħek, għax tal-familja tiegħek l-iktar li jduru kontrik, dawk li huma ma' ġembek, dawk li jkunu fil-madwarek. Rejoice jgħidlek il-mulej, ifraħ meta tiġi persegwitat, ifraħ meta tiġi maqtuħ, ifraħ meta n-nies jibdew iwarbuk u jikdbu fuqek u jgħidu kull tip ta' ħsar, kull tip ta' deni fuqek, ifraħ jgħid il-mulej. Imma tiegħi il-vendetta, tivvendikax lilek innifsek, ħalli l-wisa l-mulej għax tiegħi il-vendetta jgħid il-mulej. 6 ħwejjeġ jobot il-mulej, ħanadduhom, ħanaraw x'inhuma. Proverbji 6:16, għajn imkabra, gburija, ftaħir żejjed, il-sin giddib, idejn li jxerdu d-dem bl-ħtija. U madwar il-Kristjani m'hemmx għalfejn idejn, jista' jkun da l-irsin li tista' tgiddeb persuni jew tħammeċ ir-reputazzjoni ta' oħtok jew ta' aħuk. Tkun qed toqtol ir-reputazzjoni. L-irsin ħażin u gossiping fuq persuna bl-ħtija mixtrija bid-dem ta' Ġesu. Qalb li tqanqal ħsibijiet qarrieqa xewwex u riġlejn li jiġru ħfief għal ħażen, fom li jixed bil-qerq, il-gideb u l-bniedem li jaqla l-ġlied bejn l-aħwa. Jobodhom dawn il-mulej, jobodhom. Għalhekk il-mulej kien jobod il-Eżaw li fih li dan il-bniedem kien bniedem karnali, diżubbidjenti u qattil. U minn hemmhekk ħareġ il-poplu ta' Amalek. Fit-Testament l-Antik naraw li Amalek attakkaw lil Mosè u lil Ġoswe. Nduru għalija Exodus 17. Ngħidha naqra briefly. Meta Ġoswe, meta il-mulej qal lil Mosè itla fuq il-muntanja, hu il-ħatar miegħek, olli l-ħatar u ntik ir-rebħa. Hemmhekk meta ġew l-Amalek, il-poplu ta' Amalek biex jattakka l-poplu tal-Alla. U l-mulej qallu x'għandu jagħmel. Mosè għamelek, olla l-ħatar bideħ u Iżrael, poplu tal-Alla, beda jirbaħ. Waqt li kien għaddej jiżmieq il-ħin, Mosè beda jajja u beda jinizzel ideħ minħabba kien qed jgħajja. X'ġara meta beda jinizzel ideħ? L-Amalek, il-poplu ta' Amalek beda jirbaħ. Hur u Ġoswe raw daru lej Mosè u raw li idejn ta' Mosè qegħdin jinżlu. X'għamlu? Marru jollulu dej Mosè u dej l-apostli. Kif ollew dej l-apostlu
l-idejn ta' Mosè, raġa il-poplu talla beda jirbaħ, halleluja. Imma dina hawnhekk qed naraw stampa hawnhekk li l-vittorja ma tiġix bis-saħħa tal-bniedem, il-vittorja ma tiġix minna, il-vittorja tiġi dipendenza totali fil-mulej Alla tagħna Alla ħaj. U tu li nkunu man nies li jaqblu fl-imkien f'agreement kif ġara Hur u Ġozwe li jinnaqdu fl-imkien u għenu lil Mosè. U l-mulej, meta jkun hemm l-agreement, il-mulej jagħti r-rebħa. Halleluja, grazzi Ġesu. Aħna maħniex imsejħin biex nirbħu kull battalja weħidna, għax maħna xejn mingħajr il-mulej. Aħna anka Mosè kellu bżonn is-support u kull wieħed u waħda minna għandna support ta' xulxin biex inħeġġu xulxin, biex ngħinu xulxin, biex nagħtu kelma ta' kuraġġ il xulxin. Amen. Wara r-rebħa Mosè bena altar u semmih il-mulej u l-istandard tagħna. Dan huwa it-titlu ta' dan il-messaġġ. Il-mulej u l-istandard tagħna. The Lord is my banner, Jahwe nisi. Biex ifakkar li l-battalja ma ntrebħitx bis-saħħa fiżika, iżda ntrebħet għax Alla innifsu kien bħala protettur, difensur u l-gwerrier tagħna tagħhom u jagħtina r-rebħa. Amen. L-għadu jagħmel x'jagħmel qatt ma jirbaħ. Jekk aħna verament inkunu sodi u granfati, qatt ma jirbaħ in Jesus name. Għax huwa tellif f'isem Ġesu u qatt m'għandu l-aħħar sej, għax l-aħħar kelma hija tal-mulej Alla tagħna. Irrelevanti x'jgħid il-bniedem fuqna, irrelevanti x'jgħid ċikku Peppo iPass fuqna, ma jgħodx li jgħodtu biss dak li jgħid il-mulej x'jgħid Alla tagħna fuqna. Amen. Mela x'ilna nagħmlu? Żomm idejk il fuq. Iċ-ċirkunda lilek innifsek ma' nies verament ġenwini, mimlijin bil-fidi, mimlijin bil-kelma talla, u żomma jnejk il-fuq, għax lajnuna pronta tiġi mill-mulej Alla tagħna, mill-mulej li xejn mhu possibbli u xejn mhu tqila lih. Halleluja. Mela, l-Amalek attakkaw bosta nies fit-Testament l-Antik, mela rajna attakkaw lil Mosè, Ġozwe. Attakkaw lil Gidjon. Gidjon għallu lil-mulej għallu għandi 32,000 irġiel biex jmorru kontra da. Għallu le, l-iżillhom għallu, ma ħafna biex juri l-mulej l-qawwa tiegħu. Imma għallu ibagħthom fix-xmara ħalli nittestjahom, ħalli nara jien min huma dawk l-aqlin. U bagħthom jixorbu. Kien hemm minnhom jixorbu bħal klieb għajnihom l-isfel u mhux qed jaraw xejn. U l-oħrajn laqlin kien hemm minn 32,000 kien hemm 300 biss li xorbu hekk itallaw l-ilma u jaraw in the meantime alert għall-għadu tagħhom. Dawk għażel u hekk irridu nkunu alert, irridu nkunu kif tgħidilna ħansiba ta' 1 Peter, kunu meqjusa u wassu l-għadu tagħkom ix-xitan qisu l-jun jajja tiduru jfittex il-min sa jibla. Iqfulu sħaħ fil-fidi, hekk iridna niqfulu sħaħ fil-fidi. U tom ir-rebħa, halleluja. Naraw ukoll li l-Amalek ġew jattakkaw lil David. Attakkaw il-post fejn kien joqgħod. Ħarqu il-post. Il-vjaġġ, il-villaġġ fejn kienu joqogħdu. Serqulu nisa, serqulu possessions tiegħu. Nisa u tfal. U David l-istess fittex wiċċ il-mulej, għallu mulej x'ħan nagħmel? Għallu mur attakkom, għallu. Sa l-mulej meta jibatek, ġifieri ħajkun miegħek meta jibatek. Ħajkun miegħek, ħajiftaħlek il-bib, ħajiftaħlek jagħmellek il-wej, jtik il-favur u jtik ir-rebħa. Halleluja. Amen. U mhux plus li jagħmel ukoll ilaqqak ma' bniedem man nies tad-dinja u jidderiġik. Jista' juża wkoll nies tad-dinja. Xejn mhu possibbli għall-mulej Alla tagħna. U David hekk għamel. U sejjer, ma da ma kienx jaf fejn huma, iltaqa' ma' Eġizzjan, skjaf Eġizzjan, mhux Iżrael, Eġizzjan. U dan il-lidjah mexxih biex jorih fejn huma l-Amalekajts. U attakkom
rebħilhom u mhux tal-lijek, ħalura dak li ju ħadilhom. Halleluja, u hekk Alla jagħmel magħna. Dak li ser ilna l-għadu aħna nieħduh lura u lura bl-abbundanza. In Jesus mighty name. Naraw ukoll Ħaman ġej mid-descendenza ta' Amalek. Naraw fil-ktieb ta' Ester li l-pjan tiegħu rrid li jeqret l-irġiel, in-nisa u t-tfal mill-Persja, post jismu Persja. Da kollu għax rrid li kull fejn irid jgħaddi, in-nies iridu jinżlu rkub teħ quddiem, iridu jadurawh. Imma Mordekaj, it-tiju ta' Ester, ma niżilx rkub teħ, għax il-mulej jgħidilna jienu Alla sidek u ġibx Alla ieħor għajri. Ma nistgħux naduraw Alla ieħor, għax il-mulej biss naduraw. Amen. U dan ħareġ digrit li jeqret il-lut minn Persja. Mordekaj għal l-Ester x'għandha tagħmel biex tavviċina lis-sultan, biex kellha tavviċina lis-sultan biex ikollha l-favur għax mhux kulħadd kellu kien jista' jidħol quddiem is-sultan fiċċet wiċċ il-mulej, talbet lill-poplu tagħha biex isum u jitlob għal 3 ijiem u wara dawk it-3 ijiem l-affarijiet inbidlu radikalment. Halleluja. U mhux tal-li ħadu l-vendetta, tal-li il-mulej tom ir-rebħa, tal-li Ħaman ġi imdendel fuq l-istess forka li prepara u għal-poplu lud. Dak li jipprepara l-għadu għalik jaqaw fija. Dak li ħaffer il-mulej il-għadu għalik jaqaw fija. Għax il-għadu u tellif dejjem. Imma aħna rridu nibqaw sodi mal-kelma mal-wedit tijaw. In Jesus name. Halleluja, kemm inti kbir mulej. Il-mulej jikmanda l-sultan Sawl. Narawa fl-ewwel Samuel 15 biex jeqret lil poplu tal-Amalek. Għal kollox dan huwa bħala ġudizzju talli attakkaw lill-Iżrael matul l-esodu tagħhom, matul il-ħarġa tagħhom bħala ġudizzju. U Sawl kieku għalibhom iżda ma qobdix billi ħeles lis-sultan Agag u l-bejjem tiegħu. Minħabba din id-diżubidjenza Alla ċaħad lil Sawl bħala sultan. Mela hawnhekk rajna l-attakki ta' Amalek, il-poplu Amalek fuq il-poplu Alla. Issa, peress li il-mulej destroy them, eridhom, iżda l-spiritu ta' Amalek għadu jeżisti. U dan jissejjaħ the enemy of crossroad, l-għadu li meta tiġi biex taqsam għan-naħa l-oħra, l-għadu li meta tiġi biex taqsam għal kapitlu ġdid fil-ħajja tiegħek, għal destin, għal pjan li l-mulej għandu għalik. Imma l-istrateġija ta' dan l-ispirtu ta' Amalek ma jiġix meta inti tkun b'saħħtek top. Narawha f'Dewtoronomju 25, verses minn 17 sa 18, il-mulej qal lil Mosè, ftakar x'għamillek Amalek, intu ħireġ mill-Eġittu, kif laqek fi triq u qatalek minn warajk lil dawk li kienu jkarkru warajk u għajjenin. U int kontajjien u mifni u ma beżawx, ma kellhomx il-biża' Alla. Dan jittargetja fid-djufija meta il-poplu Alla jkun fid-djufija li jkun vulnerabbli għajjien speċjalment fil-vjaġġ spiritwali tiegħu meta jiġi biex jaqsam għal promised land għan-naħa l-oħra fejn il-mulej wedu. L-għadu ta' Amalek jiġi bilan li jiddiskuraġġik mill-mixja Alla, iġellek tħossok li ma tistax tkompli li ma fil-mixja il-qoddim li mhux se tieħu jew tasal għal dak li l-mulej għandu għalik. Imma nafu, jekk il-mulej magħna ħadd ma jista' jkun kontra tagħna. Rajna l-Ġakob, hekk kif kien ħajaqsa mixmara ġabok biex jidħol fl-art imweda li l-mulej wedu fil-wir tiegħu. Ġie Eżaw jattakka il-mulej taħ ir-rebħa. Rajna Amalek jattakka l-poplu u ma serin lej il-vjaġġ tagħhom bil-kooperazzjoni ta' Mosè, Aron u Hur. Il-mulej tom ir-rebħa. Rajna l-David li kien jannijiet u jfaħħar u jolli l-isem tal-mulej u s-saħħa lilu nnifsu fil-mulej.
kien jitlef id-destin tiegħu. Kieku ma milx dan, iżda l-mulej taħ rebħa. Rajna l-Ester. Kieku Ester ma talbitx u ma mlitx is-sawma u talb, kieku Ħamman rebaħ, kieku nqatlu ħafna nies, kieku nqatlu ħafna poplu Alla fosthom Neħemija u Eżdra li kienu bnew il-belt is-swar ta' Ġerusalem. Kieku Ester ma talbitx. Iżda il-mulej tom ir-rebħa għax kienet ubbidjenti u bdiet. L-għadu ma jridekx tasal għan-naħa l-oħra, ma jridekx tara xemm għan-naħa l-oħra, ma jridekx tidħol għal jum ġdid, għal kapitlu ġdid fil-ħajja tiegħek, ma jridekx tasal għan-naħa għall-lan li jridek il-mulej li tikseb il-wedid biex tasal fid-destin tiegħek. U għalhekk jagħmel minn kollox biex jiddiskuraġġik, jaqtalek qalbek fl-aktar momenti dajfa u l-aktar momenti vulnerabbli. Mela ħankunu bħal Ġakob li noġbu lill-mulej fil-ħajja tagħna, li nitqabdu t-taqbida tal-fidi u ngħidu mhux se nitilqek mulej, mhux se nitilqek sakemm tberikni, sakemm twetta il-wedid tiegħek fil-ħajja tiegħi, minix se nitilqek in Jesus name. Ħankunu bħal David li nsaħħu lilna nfusna fil-mulej u fil-kelma tiegħu nfaħruh u nollu l-ismu l-fuq u nieħdu lura dak li l-għadu ser ilna bl-abbundanza. Ħankunu bħal Mose, Aron u Hur u nirċirkundaw lilna nfusna mal-poplu Alla li saħħaħna fil-fidi u nollu wkoll idejn l-apostlu tagħna, idejn l-apostel Gordon John Manxe lill-mulej tagħna u berikna, grazzi Ġesu. Ħankunu bħal Ester li nfittxu wiċċ il-mulej bit-talmu s-sawm u ninterċedu għal pajjiżna. Ħalelu u hekk kif daw in-nies sabu favur quddiem Alla hekk l-istess aħna tina l-favur u jtina r-rebħa. Ħalelulja. Għax il-mulej Alla tagħna kien għadu u jibqa'. U f'isem Ġesu Kristu niksbu l-wedid, naqsmu għan-naħa l-oħra u naslu għad-destinazzjoni li l-mulej Alla tagħna wedna għax l-aħħar kelma hi tal-mulej u ta' ħadd iżjed. Esodu 14 il-mulej jitqaba talina għax il-battalja hi tiegħu, ir-rebħa hija tagħna. Esodu 17-15 il-mulej u l-Istandard tagħna Jaħwe nisi u għal-gwerrir qalbini li tina r-rebħa. Iżajija 40 minn 29 sa 31 il-mulej jagħti l-qawwa lill-lajjin u jkattar il-qawwa lil-minu bla saħħa u jintelqu żgħażagħ u jgħajjew fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel. Imma dawk li jittamaw fil-mulej, għara xiġri dawk li jittamaw fil-mulej, jieħdu saħħithom lura, itellaw ġwienaħ bħal lajkla, jiġru bla ma jgħajjew, jimxu bla ma jintelqu, u din mhux għax aħna, iżda għax hu tajjeb, din hi l-weda tiegħu. Bibqa' granfat għax il-mulej jisaħħek. The joy of the Lord is our strength. Hallelujah. Kunu meqjusa u wassu, l-għadu ta'kom ix-xitan qisu l-jun jaja tidur u jfittex il-min sa jibla imma aħna niqfulu sħaħ fil-fidi, noqogħdu alert u niqfulu nagħlqu kull bibien in Jesus name u ma nidħlu fl-ebda nassa, nkunu alert, rridu nkunu qassa biex meta tiġi li l-attakk tiegħu jagħmilna xi nassa ma nidħlux fiha, fisem nitwarbu minna u nibqaw għaddejjin u namlu l-dak li jgħidilna l-mulej. Amen. Iżajija 41:10 la tibżax jgħid il-mulej għax jien miegħek, la titħassibx għax Alla tiegħek jien inwettqek, jien ngħinek, jien intik ir-rebħa billit il-lemminija rebbieħa tiegħi għax il-mulej tagħna qatt ma tilef battalja waħda. Il-mulej Alla tagħna qatt ma tilef battalja, il-mulej Alla tagħna huwa rebbieħ dejjem rebaħ.
jasal moment aħwa fil-ħajja tagħna fejn il-peace tal-ħajja ikun wis biex tkompli ġorru. Namlu minn kollox biex nibqgħu sodi, imma s-saħħa tibda tiffejdja. L-irkubtejn imorru mis-saħħa. Ma tistax tagħmel pass ieħor. Il-mulej mhuwiex il-bot minnek u minni. Il-mulej u s-saħħa tagħna. Mattew 11:28 jgħidilna ejjew għandi. Intom li taħdmu ħafna, ejjew għandi, intom li intom imtaqlin, intom li ma tistawx tkomplu ġorru l-pis fuq spallitkom, ejjew għandi, jgħid il-mulej, li intom imtaqlin biċ-ċirkostanzi tal-ħajja u jien inserraħkom, jien insaħħaħkom, jien nejnkom, jien nejnek biex tidħol għan-naħa l-oħra, jien nejnek, jien Jahwe nissi l-istandard tiegħek jien nejnek biex tidħol għal kapitlu ġdid, ibqa' sod, ibqa' b'granfat jgħidlek il-mulej. Għax il-mulej Alla tagħna qatt ma jitlaqna, qatt ma jabbandunana u qatt ma jfallina. Ikun warajna meta jara s-saħħa tagħna qed totor u lest li jerfana. L-imħabba tiegħu lesta li terfana u s-saħħaħna. Ġesu li refa s-salib fuq l-olja ta' Golgota lest li jerfa lilu lilek u lill-ulidu kollha. L-ulid li żeraw fil-fidi, bil-mħabba, bil-ubidjenza, bil-paċenzja, bil-perseveranza tul il-mixja tagħhom. Il-mulej u faithful, he is faithful li wassal lill-ulidu fil-milja ta' dak li wedna kull wieħed u waħda minna. Dak li justabbilit fl-spiritual issa jibda jidher fin-natural, għalhekk taqtax qalbek. Il-mulej jiftaħ teżori fis-sema u jibgħat xita ta' barkiet. Mhux biss fuq ulidu, mhux biss fuqek u fuqi, iżda fuq il-pajjiż, fuq Malta u Għawdex. Halleluja. U mejda jħejji l-mulej għalik quddiem l-edewwa tiegħek. Psalm 23:5. Jagħmel żgur li jbirkek quddiem l-għadu, li l-għadu jara u jaraf li l-id tal-mulej qiegħda fuq dik il-persuna. Żejt jidlek lek wiċċek il-mulej ifawrek bil-kuntentizza u jifriskak. Kalċi tiegħek jifawwar, jimlik bl-abbundanza u jifawwarlek ħajtek bit-tjubija tiegħu. U dan biss jiddependi xi żrajt inti matul il-Kristjaneżmu tiegħek. Jekk żrajt fil-ġisem bħal Eżaw, bniedem diżubbidjenti, taħsad tirċievi it-taħsir tal-ġisem. Iżda jekk żrajt fl-ispirtu bħalma żara Ġakob, il-frott tal-ispirtu, rajna il-sabar kemm dam jaħdem 7 snin fuq 7 snin bil-paċenzja, rajna l-ispirtu, il-frott tal-ispirtu li huma f'Galatin 5:22, l-imħabba mdisa, lena, is-slim, is-sabar, il-ħnina, it-tiba, il-fidi, ħlewwa, rażan. Dak li tiżra taħsad, tirċievi il-ħsad lura. U nirringrazzjaw li Sidna Ġesu Kristu li ħadik il-passjoni ħarxa li ċartulu ġismu kollu, li xerred demmu kollu għalina, dak li kien ħaqna aħna ħadu fuq is-salib. U mhux tal-li hekk, tal-li poġġina fuq il-lemminija tiegħu, berikna barkiet spiritwali u poġġina fuq in-naħa tal-missier nirrenjaw miegħu. Aħna nirrenjaw minn fuq u mhux minn isfel, minn fuq miegħu. Glorja lilek Ġesu. U mbirka dik li emnet għax iseħħilha dak li qal il-mulej fuqha. Imbirek dak li jemmen għax iseħħlu żgur dak li qallu l-mulej. Halleluja. Nixtieq nagħlaq b'talba, mbagħad forsi nkanta xi ħaġa, nirringrazzja lil mulej, grazzi Ġesu,
Grazzi Missir Qaddis ta' din il-kelma Mulej Ġesu. Grazzi Mulej Qaddis li l-kelma tiegħek hija iva u ammen, il-wedi tiegħek huma iva u ammen, huwa inti Alla li qatt ma titlaqna, huwa inti Alla li qatt ma tfallina u qatt ma tabbandunana. Grazzi Mulej Ġesu li you are faithful, li bl-Ispiritu Qaddis tiegħek tgħinna nidħlu f'kapitlu ġdid, tgħinna nidħlu fid-destin li inti għandek għalina, għax dal-waqt jisbaħ. It is dawn, dal-waqt jisbaħ. U fissem Ġesu ta' Nazaret norbot l-Ispiritu ta' Amalek minn fuq il-poplu Talla, norbot l-Ispiritu ta' Amalek minn fuq River of Love, u River of Love, u l-poplu ta' River of Love jidħol f'kapitlu ġdid, jidħol fid-destin ġdid, għax it is dawn, jidħol Mulej Qaddis fil-ġurnata ġdida, halleluja, nidħlu Mulej Ġesu fil-dak, fil-wedit li inti wetna Mulej Ġesu, għax inti biss ma titlaqnix, ma tfallinix, u inti biss ittina r-rebħa Mulej Ġesu. Grazzi Missier, iżda niddikjara Mulej Qaddis il-poplu tiegħek jidħol Mulej Ġesu f'dan il-kapitlu Mulej Ġesu, kapitlu glorjuż, mimli tifħir u qima lejk Mulej Ġesu, għax il-Mulej u l-Istandard tagħna, il-Mulej jitqaba talina, il-Mulej itina r-rebħa u dak li ladu s-seraq, il-Mulej jarġa jirritornaħulna lura bl-abbundanza. Grazzi Mulej, għax il-Mulej Alla tagħna ġi biex jagħti ħajja u ħajja bl-abbundanza. Glorja lilek Mulej Ġesu. Glorja lilek Missier Qaddis, glorifika lill-ismek Mulej Ġesu fuq din l-art. Hallelujah. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Jesus, we love you, we worship and adore you. Would you glorify your name, Jesus? Glorify your name. Glorify your name in Malta and Gozo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Ahwa. Grazzi Ġesu. Grazzi li kontu mana. Grazzi li smajtu din il-kelma. Grazzi li nitlobkom il-Mulej jridkom li tibqaw iggranfati mal-kelma, taqtaw qalbkom, taqtaw tħallux li l-Ispiritu ta' Amalek jaqtalkom qalbkom, iva, u dikjaraw li nitqabdu taqbida bil-fidi u bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Grazzi u kunu mberkin. Thank you.